Fiċ-ċentru tal-Onkoloġija Sir Anthony Mamo fl-Isptar San Vincenz de Paul se tibda topera klinika ġdida l-ġinekoloġija bilan li jiġu investigati malajr is-sintomi li jistgħu jindikaw kundizzjonijiet serji. Il-klinika hija għal nisa li jiġu referuti minn professjonisti fil-kura primarja. Permezz ta' sistema ġdida ta' referenza Fast Track, ir-Rapid Access Clinic se tibda toffri servizzi effiċjenti għan nisa li jkollhom sintomi suspettużi li potenzjalment jindikaw mart bħal kanċer. Din il-klinika b'kollaborazzjoni mal-Cancer Care Pathways u l-Fast Track System ser ittina l-possibilità li nagħmlu dijanjosi iktar malajr f'pazjenti li jiġu referuti b'suspettat kanċer ġinekoloġiku. Ukoll ser tgħinna f'iċ-ċentralizzazzjoni tal-kura. L-an tagħna huwa li pazjenti li ġew diagnosed b'kanċer ġinekoloġiku jiltaqgħu dejjem mal-istess tim mill-bidu tal-kura tagħhom meta ikun hemm id-dijanjosi u iktar quddiem meta jkollhom bżonn operazzjoni u trattamenti oħra. Minkejja li l-maġġoranza tal-pazjenti ma jkollhom l-ebda mart serju, l-effiċjenza tal-klinika hija kruċjali biex tagħti serħan il-moħħ u fejn hemm bżonn tingħata l-kura meħtieġa. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li din il-kollaborazzjoni se twassal biex ikollna id-disa forma ta' Fast Track Referral System f'Malta, din id-darba għal problemi ġinekoloġiċi. Spjega li permezz tar-Rapid Access Clinic qed jiġi aċċertat li l-pronjosi minn dawn it-tumuri tkompli titjieb f'pajjiżna.